Noah's Ark bħal bqija tas-santwarji tal-annimali f'Malta u f'Għawdex jaħdem bil-volontarjat u bid-donazzjonijiet tan-nies. Fabio Ciappara, l-President tas-santwarju, spjega l-ġurnata tipika tal-ħidma f'Noah's Ark. Niġu kmieni fil-6 ta' filgħodu, rridu nnatfulhom, noħorġuhom jimxu, intuhom jieklu, nbidlulhom l-ilma, naraw hemm bżonn xi medical emergencies. Klib fis-santwarju għandhom madwar 50, iżda għandhom aktar annimali. Għandna wkoll tiġġieġ, papri, għandna ħmar, għandna ħnieżer, dan kollha ikunu mhux ġibnihom aħna, ikunu ta' xi nies ma jistgħux ikomplu bihom u noħduhom aħna. Da jixtru l-każ mela li jixtru pig ħajibqa' żgħir u wara 6 xhur jikber it-triplu. Il-ħmara l-istess il-ħmara kienet f'post mhux diċenti, kienet daqsxejn maħqura u ngħidlek il-verità ħallasna l-flus lis-sit biex noħduha. Il-flus inġabru minn kien hemm grupp ta' bikers tal-Harley Davidson, ġabrulna l-flus u xtrajnija minn għandha s-sit. U issa qiegħda fil-ġenna tal-art. Biex ikompli jgħin l-santwarji tal-annimali madwar il-pajjiż, il-Ministeru għall-Agrikoltura, s-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali nieda skema li tlaħaq l-10,000 għal kull santwarju. Permezz ta' din l-iskema, santwarji jistgħu jwettqu xogħlijiet ta' manutenzjoni sabiex ikollhom struttura adekwata illi kapaċi ssostni l-annimali li jgħixu fih. Il-Ministru Anton Refolo qal li dan ikompli jixxedt kemm il-Gvern jemmen fid-drittijiet u l-ħarsien tal-annimali, partikolarment dawk abbandonati. Għalli s-santwarji għandhom rwol importanti għal benesseri tal-annimali u permezz ta' din il-miżura qiegħed jiġi żgurat li dawn l-organizzazzjonijiet ikollhom ir-riżorsi meħtieġa sabiex iżommu u jtejbu l-faċilitajiet tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Sajd qalet li din l-għajnuna se tgħin lid-diversi volontira li jagħtu ħinhom u saħħithom sabiex jgħinu lill-annimali fil-bżonn. Qalet li saħansitra il-volontira fis-santwarji jispiċċaw joħorġu l-flus minn butom sabiex jgħinu lill-annimali u għalhekk din l-iskema se tgħin sabiex ittaffi ftit mill-piżijiet li jġorru dawn in-nies u tippermettilhom ikomplu joffru s-servizz tagħhom mal-annimali.